Id-berik jiftaħ il-bibien għal realtajiet li n-nies ftit li xej jiftħu ħalqhom għalihom. Dan stqarru l-Arċipriet ta' Haddingli, Father Mark Mallija Poli, li din is-sena ma setax iżur il-parroċċani tiegħu fi djarhom. L-Arċipriet saħaq li d-berik mhux sempliċement eżerċizzju ta' d-berik fid-djar, iżda juri ċerti realtajiet li mill-bib tad-dar il-barra ma jidrux. Father Mark stqar li n-nies jafu jinqdew bid-berik sabiex iwasslu messaġġ ta' għajnuna. Għal-parroċċa id-berik huwa importanti ħafna għax hemmhekk niltaqgħu mal-familji li tidħol ġewwa, li tidħol ħafna drabi sal-kċina, sal-kamra ta' ġewwa, u hemmhekk tiltaqa' mal-familja. Huwa mument li dis-sena tinħossu nuqqas tiegħu. Minkejja dan l-Arċipriet ma żamx lura milli juri lill-komunità Dinglija li l-Knisja kienet għada u ser tiqpa' hemm għalihom. Nhar Sibt lejt Father Mark Birek 1500 fliexkun mimlija bl-ilma għad-berik u mżejna bwerqa ta' żebbuġ li kienet ippreparata f'ħatt il-palm. Dan biex jitqasmu qalb il-familji Dinglin imbagħad dawn stess birku djarhom. Il-parroċċa hija magħmula mill-komunità. U bħalissa l-komunità għandha bżonn tara fil-li hemm nies li huma viċin tagħha inkluż il-parroċċa stess u dak kollu li jikkostitwixxi il-parroċċa.